Illum infakru lil Santa Marija Fawstina tal-Ħniena Divina Verġni. Bint il-Polonja, sa minn xkunita kienet tħobb it-talb, tgħix fl-ubidjenza u toss id-dinjità tal-foqra. Mill-qewwa fil-Monasteru tal-Madonna tal-Ħniena, għal 13-il sena, Swor Marija Fawstina għamlet xogħol manwali fil-kċina, fil-ġnien u mal-bib tal-kunvent. Iżda din il-ħajja ordinarja kienet tgħixha b'imħabba straordinarja lejn Ġesu. Ġarbet sofferenza kbira f'intimità spiritwali miegħu, tant li f'ġisimha deru sinjali tal-passjoni tiegħu. Il-missjoni ta' Swor Marija Fawstina kienet li xxandar il-ħniena ta' Alla għall-bnedmin kollha, anki għall-leħżen mitinbin fost il-mitinbin. Tat bidu għall-appostolat tal-Ħniena Divina. Santa Marija Fawstina tal-Ħniena Divina mietet bit-tuberkulożi fl-għomor ta' 38 sena. Iddaħlet fil-kalendarju Ruman mill-kompajżan tagħha il-Beatu Papa Ġwanni Pawlu II. Waqt li nilqgħu is-sejħa ta' Santa Marija Fawstina biex nafdaw ruħna lil-Ħniena Divina, infaħru għalija lil-mulej bil-kelmiet tas-salmista, tjubijiet il-mulej irrid dejjem nanni, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħek f'ommi.